Dan is-sajf kien eżempju ċar tal-problemi kollha li qed jaffaċċja pajjiżna fir-rigward tal-enerġija u l-ambjent. Fejn fl-eqel tas-sajf kellna bosta lokalitajiet li sfaw bla dawl għal ġimagħtejn sħaħ, fejn kellna bosta żoni tul il-kosta li ma kinux tajbin għall-lawm, kif ukoll livelli ta' temperaturi rekord għax ma sarx biżejjed investiment fl-enerġija sostenibbli. Hekk saħqu id-deputati nazzjonalisti Mark Anthony Sammut, Janice Ketkuti u Yves Borg Bonello waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista it-tlieta wara nofsinhar. Mark Anthony Sammut saħaq li r-replika ta' Abela kienet mibnija fuq il-gideb u spjega li llum il-ġurnata qegħdin f'sitwazzjoni fejn il-konsumatur m'għandux ħajt saken u jekk familji għamlu sjad bla dawl irridu joqogħdu għall-ħnina tal-gvern sabiex jirċievu ħlas ta' darba, mentri Partit Nazzjonalista fil-gvern irid li dawn l-affarijiet ikunu impost fuq ir-regolatur u għalhekk il-konsumatur joħodhom bid-dritt. Il-kelliem għall-enerġija u l-intrapriża spjega li pajjiżna għandu potenzjal kbir, tant li se jkun ċentru ta' enerġija rinnovabbli fil-Mediterran, bil-potenzjal tal-baħar, ir-riħ u x-xemx li għandhom dawn il-gżejjer, sabiex bekk f'dan is-settur inkunu ċentru ta' riċerka u anka ċentru ta' manutenzjoni. Mark Anthony Sammut qal li l-poplu Malti għandu dritt ikun jaf x'qed jiġri mill-flus li l-pajjiż qed jonfoq fi ħlasijiet tal-fuels. Hemm minnhom forsi wkoll blajnihom żejda minħabba l-hedging li l-Ministru ħabbret li sar fejn rabtet il-prezz tal-gass mal-prezz taż-żejt biex imbagħad ftit wara il-prezz tal-gass niżel ment il-prezz taż-żejt baqa' għoli. Naħseb li bħala taxpayers li qegħdin inħallsu dawn is-sussidji għandu jkun hemm trasparenza ċara fuqhom. Janice Ketkuti minnaħa tagħha qalet li ta' kuljum qed naraw sfreġi fl-ambjent b'effetti fuq is-saħħa mentali. Il-kelliema għall-ambjent il-ħolqien ta' spazji ġodda u drittijiet tal-annimali kompli tajt li l-gvern ta' Abela wieħed sensiela ta' proġetti li ma ġewx imwettqa, fosthom il-park ta' Taqali li għadu lanqas biss infetaħ. Istaqsiet ukoll x'qed isir mill-widien ta' pajjiżna u jekk dawn u x'qed jiġu mnatfa. Dan apparti li tul is-sajf kellna problema serja ta' Baħar Maħmuġ. Apparti minn hekk, tkellmu ukoll dwar l-investiment f'enerġija nadifa. X'inhi l-idea li persuna tinvesti ammont ta' flus ġieli anke kbar f'enerġija nadifa mix-xemx meta mbagħad ma jkollok l-ebda dritt biex inti tibża għall-investiment li tkun għamilt. Noise pollution, dritt fundamentali li huwa miktub anke fil-Kostituzzjoni tagħna f'pajjiżna, hija li aħna ngawdu darna fis-serenità u fil-paċi kollha. Yves Borg Bonello il-kellima tibdil fil-klima minnaħa taħħa ċenna tal-fatt li Malta waqgħet 6 postijiet fil-Climate Change Index u għalhekk il-gvern ta' Robert Abela ma jistax jibqa' jaġixxi qisu xejn mhu xejn. Fl-isfond ta' dan kollu Yves Borg Bonello żiedet li l-gvern preżenta proposti riċiklati waqt li f'nofs kriżi li sab ma' wiċċu fis-sajf Robert Abela spiċċa għamel U-turn u uża il-proposta li kien ħareġ biha l-Partit Nazzjonalista. Proposta għat twaqqif ta' awtorità tibdil fil-klima. Dan fil-waqt li l-gvern xorta spiċċa preżenta proposti li ma kinux ċari. Nkompli nisħaq li rridu naraw inqas kliem u aktar azzjoni għaliex jekk ma naġġixxux illum inkunu qed nikkondonnaw il-ġenerazzjoni tiegħi u ta' warajja għall-infern fuq wiċċ id-dinja. Maria Borg, Alnet News.